Episodju ieħor tal-programm Geopolitika ma' Dr. Rodolfo Ragonesi illum ħanitkellmu ftit fuq x'inhu jiġri fid-dinja. Kulħadd jara l-aħbarijiet, kulħadd jaf x'inhu għaddej fl-Ukrajina, Russja wkoll, għandek il-gwerra tal-Palestina, mbagħad għandek il-Donald Trump irid Greenland. Daw l-affarijiet kollha li għaddejjin madwarna, però għajla naħsbu daw kif jistgħu jaffettwawna aħna bħala pajjiż. Mela, tista' tgħid li id-dinja qed tgħaddi minn fażi daqsxejn kritika għax mit-tieni gwerra dinjija law kien hemm sistema internazzjonali ta' liġijiet, dak li nsejħu liġijiet internazzjonali ibbażati fuq il-ġnus Magħquda u dak li nsejħu il-United Nations Charter u hemm dawk ir-regolamenti. Ħafna minn dawn ir-regolamenti qed jiġu injorati, ilhom jiġu injorati naħseb dawn l-aħħar 10 snin. Dan huwa qisek, inti tieħu t-temperatura tal-ġisem u tibda tara li qed jaqbes ċertu limitu tajt mela hawn l-inkwiet. Meta inti tara fid-dinja illi l-liġijiet internazzjonali mhumiex qed jiġu rispettati, l-istess ħaġa qed inti għandek temperatura qawwija mensa fid-dinja, di ħadd isplodi. Għax ma jistax ikun li jkollok il-liġi internazzjonali u pajjiżi jibdew jinjorawhom. Mela forsi nibdew pass pajjiż għal ieħor u forsi ċerti affarijiet li ħanajt forsi mhux jagħmel sens għal kulħadd għax sfortunatament nisimgħu ħafna l-medja u l-medja qed tiġbed. Manipulazzjoni. Eżatt, ħafna manipolazzjoni u tiġbed ħabel wieħed u tgħidlek storja waħda minflok ittik il-verżjoni ta' żewġ naħat u mbagħad inti tiddeċiedi, le, il-medja tiddeċidi għalik. U tgħidlek isma' jiena ħantik dil-verżjoni għax dil-verżjoni biss għandha raġun. Isna diġà qegħdin ġo gwerra, maġina ġo gwerra. Bil-forsi il-pajjiż tiegħek ħajkollok raġun mal-poplu tiegħek għax inti qed tiġġieled mal-pajjiż ieħor. Il-pajjiż ieħor m'intix ħadd raġun. Mela isna diġà qegħdin f'gwerra ta' informazzjoni. Mela ħanibdew fil-kas ta' Ukrajna, per eżempju. Mela, nafu li kien hemm żvolġiment fil-2022 meta daħal il-militar Russu ġew l-Ukrajna. Ħafna nies jaħsbu illi il-gwerra bdiet dak il-żmien li mhu veru xejn. Il-gwerra kienet u għada gwerra ċivili. Gwerra ċivili ġewwa l-Ukrajna bejn in-naħa tal-punent. U dawk tal-Ilvant ħafna minnhom ta' oriġini Russu, ġifieri jitkellmu anki l-ewwel lingwa tagħhom ir-Russu, dem Russu, u kien hemm 10 snin, tista' tgħid kważi 8 snin, minn 2014 sa 2022. Gwerra ċivili. U suppost kellhom jirranġaw bejnietom, kien hemm dak li jissejjaħ l-akkord ta' Minsk, li kien hemm garanzija tliet pajjiżi bħala garanti, il-Ġermanja, il-Franza, li kienu din qishom jirrappreżentaw il-gvern tal-Ukrajna, tal-Punent, u r-Russja li daħlet garanti għal-naħa tal-Vant. U sfortunatament dal-ftehim ta' Minsk ma ġiex onorat min-naħa tal-gvern. Ġifieri, il-gwerra ċivili suppost ittemmet, ma temmet xejn, baqgħet għaddejja. Tantu gvern. Għax il-gvern minflok irrispetta dawk id-dettalji tal-akkord illi ikollhom ċertu awtonomija, ġifieri jibqgħu parti mill-pajjiż. Imma awtonomija jistgħu jitkellmu ir-Russu għax wara kollox dik il-lingwa tagħhom. U affarijiet oħra illi jiġu trattati b'mod ugwali. Li kienu miftemin daw. Li kienu miftemin skont il-Minsk, l-akkord ta' Minsk. U sortalment ma sar xejn minn dak kollu. Tantu hekk illi bdew jiffinanzjaw il-militari iktar u iktar u kienu lesti biex iżidu il-gwerra ċivili. U dak il-moment interveniet il-Russja. Jiġifieri jekk aħna fl-Ewropa noqogħdu ngħidu għax ir-Russja qed tattakka, attakkat pajjiż ieħor. Il-fatti trid tarahom mill-bidu u trid tara l-istampa kollha. U medja aħna pro-Russja m'għandniex hawnhekk fl-Ewropa. Jiena mhux qed ngħid biex inkun jew pro-Russja. Hemm l-interess tal-Ewropa li taqbes għall-Ukrajna. Iva,
m'għandi ebda Mhux hekk? intenzjoni jew m'għandi ebda raġuni illa li noqgħod niġbed jew naħa jew oħra jien qed nara l-istampa legali internazzjonali b'mod iktar akademiku li tgħid isma' dan li sar u dak li jkun jekk irid iktar informazzjoni jista' jara jew fuq YouTube jew platforms oħra ta' professur Amerikan li jismu Professor John Mearsheimer li huwa storiku imma jidħol ħafna fl-affarijiet kurrenti wkoll li jispjega iktar fid-dettal x'saru ma sarx ġewwa l-Ukrajna, ġifieri mhux kwistjoni ta' l-opinjoni tiegħi biss, imma hemm ħafna nies ta' integrità illi avolja mhumiex Russi jew Ewropej, Amerikani, akademiċi, illi huma iktar oġġettivi. Ġifieri dak naħseb l-iktar ħaġa illi l-poplu, l-individwu irid ikun iktar oġġettiv u minflok jalaq il-bib jew jisabtu f'wiċċek u jgħidlek le ma rridx nisma' l-verżjoni l-oħra, jibda jindaga u jara daqsxejn. Ġifieri il-kriżi tal-Ukrajna mhijiex daqshekk sempliċi li tgħid għax hemm xi ħadd ieħor hemm ir-Russja tattakka issa trid tattakka l-Ewropa kollha u dawn il-ħemerijiet. Ġifieri rispett kollu lej min joħroġ b'dawn li fantaxjenza. Ishom daw iridu jieħdu l-Ewropa kollha. Isom iktar minn fantaxjenza naħseb ikun hemm aġenda għalfejn tkun qed titwassal dik it-tip ta' aħbar. Iva. U jiena nieħu pjaċiri li min qed isegwina jitgħallem qabel ikollu opinjoni, jagħmel jew opinjoni bbażata fuq informazzjoni reali. Eżatt. U trid tara daqsxejn background għax tista' tgħid il-ġlieda fid-dinja hija kważi dejjem ġlieda ekonomika. Għal-riżorsi, issa r-riżorsi jista' jkun territorju, riżorsi jkun taħt l-art, żejt, eċetera, eċetera. Riżorsi territorju f'dak il-każ imbagħad jekk trid nistgħu nimxu għall-Palestina. Dik minħabba territorju le? Iva, kollha għandhom x'jaqsmu ma' jew ma' territorju, jew affarijiet oħra, forsi biex nagħlqu fuq il-problema tal-Ukrajina, anki l-Ukrajina għandha r-rikkezzi tagħha. U ma tistax tgħid illi għax Russja għandha għajnejha fuq dawk ir-riżorsi, iktar l-Ewropej u l-Amerikani għandhom għajnejhom fuq dawk ir-riżorsi tantu hekk illi diġà kienu għamlu ħafna ftehim jew ħafna investimenti biex jieħdu ir-riżorsi mill-Ukrajina. Ġifieri dan ma tistax tgħid illi mhumiex qegħdin affarijiet importanti. Mhux hekk. Trid tara dawk ir-riżorsi. Hemm problemi oħra, pereżempju, l-Ukrajina kellha u forsi għad għandha ħafna biological weapon laboratories research ġewwa l-Ukrajina għax ma kienx iffirmat il-liġi internazzjonali kontra il-biological weapons, l-armi bioloġiċi. Allura iktar jistgħu jabbużaw. Imma jabbużaw mhux huma, jabbużaw anke pajjiżi oħra illi jafu li ma jistgħux jagħmlu ċerti affarijiet ġewwa pajjiżhom. Allura iwaqfu dawk il-laboratorju ġo pajjiż ieħor. Jkollhom l-interess, jkollhom trebaħ dik ta' gwerra biex. Eżatt. Ġifieri. Issa anke hemm l-aspetti ekonomiċi. Hemm dak li jisejħa il-BRICS nations. BRICS huwa Brazil, Russia, India, China, South Africa, għalhekk BRICS, BRICS. Issa hemm pajjiżi oħra li daħlu. U dawn huma forza enormi ekonomika. Blokku bħalma għandna blokku Ewropew. Eżatt, huwa blokk enormi. Superpotenzi kbar daw. Żgur. And rising nations, rising developing nations. Ġifieri, inti ma tistax jekk tara li jkun hemm xi teddida ekonomika minn Ċina jew mill-Indja jew mir-Russja qed tiġi mill-blok sħiħ għax issa din jingħaqdu. Mela dak x'tagħmel inti jekk inti qed tilab logħba ċess. L-ewwel tipprova tneħħi ir-rokk, u mbagħad tneħħi l-isqof, u mbagħad tneħħi r-reġjun biex inti tipprova tirbaħ il-logħba. Il-logħba. Allura
Dina dejjem l-istess, ġifiri bħala strateġija militari u ekonomika, jattakkaw lek pajjiż wieħed li huwa parti minn blokk. L-istess għamlu ma' Sirja, għax Sirja kienet parti importanti li kienet kella relazzjoni tajba ma' Russja, per eżempju. Allora jgħidu ħan nibdew inneħħulhom dawn l-allejati. U l-istess ħaġa r-Russja, jekk inti tipprova tkisser ir-Russja, qed tkisser anki il-BRICS, il-blok tal-BRICS. Ġifieri ma tistax tgħid il daw mhumiex fatturi. Issa inti saqsejt fuq il-Palestina. Mela, il-Palestina xtaqt ngħid ħaġa illi ftit jafuha għaliex again fil-medja kważi ħadd ma jsemmija, probabbilment qasbis jafu. Meta ittemmet l-ewwel gwerra dinjija u istabbilew reġjun fuq sistema ġdida għax kissru l-imperu Ġermaniż, kissru l-imperu Awstrio-Ungariku u kissru l-imperu Ottoman. U għamlu ħafna pajjiżi separati. U għamluha bit-Trattat ta' Versailles. Fit-Trattat ta' Versailles, peress li l-Palestina kienet parti mill-Imperu Ottoman, iddeċidew dak iż-żmien qegħdin ngħidu fl-1919 u 20 għax imbagħad kien hemm it-trattat u mbagħad il-protokolls ukoll. Iddeċidew illi l-Palestina tkun indipendenti. Mela, inti biex tkun indipendenti tista' jew tagħmel gwerra, tirbaħ gwerra u tajt isma' jissa jiena indipendenti. Jew min qiegħed fuqek jagħtik l-indipendenza, jew il-liġi internazzjonali, jiġifieri il-ġnus Magħquda, jew dak iż-żmien League of Nations kienet issejjaħ li ġew qabel il-United Nations. U League of Nations permezz tat-Trattat ta' Versailles qalu Palestina ħad tkun indipendenti. U taw il-funzjoni lill-Ingilterra biex twettaq din timplementa din l-indipendenza li sfortunatament ma saritx. Mela, meta aħna nitkellmu dejjem fuq l-argument ta' Palestina ħilsa u mhux ħilsa, legalment Palestina diġà kienet ħilsa mit-sen ilu. Mela, għalfej din kienet rikonoxxuta fil-liġi internazzjonali, imma il-politiċi ta' dak iż-żmien qishom they look the other way. Injorawha di. Sakemm imbagħad il-lut li kienu qegħdin imorru Palestina wara l-gwerra, ovvjament kien hemm il-problemi tal-gwerra, tal-Olokawstu, eċetera, u ħafna minnhom anke qabel il-gwerra bdew imorru jemigraw il-Palestina, li kienu dak li jistejja iż-Zionisti illi rridu rikonoxximent bħala pajjiż u bħala razza u mhux biss bħala reliġjon għax illu tal-2000 sena kienu qegħdin jiġu rikonoxxuti bħala nies li jappartjenu għall-istess reliġjon. Iż-Zionisti qalu, ħafna minnhom lanqas biss kellhom reliġjon għax kienu atei. Allura qalu aħna qas nidentifikaw bħala reliġjon, irridu territorju biex nidentifikaw ruħna bħala razza bit-territorju tagħna, mhux bħala razza jew ethnic group bir-reliġjon. Allura rridu jieħdu parti mill-Palestina u iddikjaraw l-indipendenza u l-istat tal-Iżrael fin-1948. Mela, Palestina suppost fil-liġi diġà kienet pajjiż, imma ma ġietx implementata għax l-Ingliżi baqgħu lura. Mbagħad ġiet it-tieni gwerra dinjija, u mbagħad wara 3 snin wara l-gwerra it-tieni gwerra dinjija ġiet dikjarat l-istat tal-Iżrael. F'dak il-każ x'kellu jsir? Jekk id-dinja aċċettat illi tirrikonoxxi l-istat tal-Iżrael, għalfejn ma rrikonoxxietx ukoll il-kumplament tat territorju bħala l-istat ta' Palestina? Għalfejn inna 70 sena, 80 sena
noqogħdu ntellaw niżlu għandix nirrikonoxxu l-Istat Palestina. Diġà kienet suppost stabilita fin-1919. Dik l-ewwel ħaġa li trid tara. Issa, il-kustjoni hija illi kulħadd jara l-interess tiegħu. Mela, għandek l-Istat tal-Iżrael li jgħidalna l-interessi tagħna security u mhux security. Imma ma tistax taqbad u tigverna pajjiż ieħor għax il-kolonjaliżmu suppost spiċċa wara l-gwerra. Mhux hekk? It-tieni gwerra dinjija, meta kellna liġi internazzjonali ġdida taħt il-United Nations Charter qalet speċifikament fil-United Nations Charter illi kull poplu għandu dritt għall-indipendenza tiegħu. Li bl-Ingliż, il-klim bl-Ingliż jgħidu self-determination. U jużawlek il-kelma poplu. Poplu mhux pajjiż, poplu. Ġieri poplu xi tfisser għall-argument għandek anki il-poplu Awċi. Ekku. Aħna ngħidu l-poplu Malti u Awċi, ġifieri hemm distinzjoni teknikament. Jekk għada pitada, il-poplu Awċi jrid jgħid isma' jiena rrid inkun indipendenti minn Malta. Skont il-liġi internazzjonali għandhom id-dritt. Għandhom id-dritt. Għax poplu li għandu territorju. X'ħad tagħmel inti? Taqbad u tajt le inti ma tistax għax inti parti ta' Malta u nibatlek il-Forzi Armati ta' Malta u semmuħu dala. Kif qegħdin jagħmlu pereżempju fil-każ ta' Katalunja, l-Ispanja. L-istess, jekk il-liġi internazzjonali tgħidlek illi poplu għandu dritt tal-indipendenza, għaliex m'għandhomx id-dritt jivvotaw u jagħmlu referendum u jiddeċidu jekk iridu x'jingħataw minn l-Ispanja. Għax min qiegħed fil-poter irid dejjem iżomm l-status quo. Dik il-problema. Il-liġi tgħidlek għandek ċerti drittijiet. Min qiegħed fil-poter irid iżomm l-status quo, allura jgħidu le tmiss xejn ta' ebda pajjiż ma jrid jitmiss. Xejn le il-borders, il-frontieri tal-pajjiżi ħadd ma jmisshom, żgur. Ma sorry ta' minn fejn toħroġ mill-liġi illi ma tistax tmisshom. Dik il-problema kif semmejna fil-programm li ieħor kemm għandu il-poter il-poplu, kemm għandu saħħa. Suppost il-poplu għandu l-poter imma jittieħed il-poter. Sekemm ma tittieħedx azzjoni tibqa' tirrepeti ruħha l-ħaġa. Eżatt. U mbagħad sfortunatament l-azzjoni tispiċċa fi gwerra għaskapitu li jmutu eluf u eluf ta' għax miskin dejjem il-poplu jisofri. Min qed jieħu deċiżjonijiet qiegħed ixxamplat. U miskin il-povru ċittadin li ħajbati l-konsekwenzi kif qegħdin jibatu ġewwa Gaza u mhux Gaza biss, Palestina kollha. Imma b'mod partikolari dawn l-aħħar 3 snin u nofs ġewwa Gaza, bombardament sħiħ. Hija ovvja illi dawn huma war crimes, ġifieri again jekk tara l-liġijiet, hija ovvja. Inti ma tistax tittargetja poplu. Jekk għandek bażi militari u inti qiegħed f'pożizzjoni li tiġġustifika intervent militari, tista' tattakka xi ħaġa militari. U mhux tattakka n-nies. Like with like. Like with like, U laqqas jistgħu jgħidu li għandhom dritt illi attakkaw anki jekk hemm attakk ġewwa pajjiżek, dak ma jfissirx li inti għandek id-dritt illi tinvadi pajjiż u tattakka pajjiż ma tarax. Isni jiena fejn naf jien, tajtek daqqa ta' ħarta, għamilt ħażin jekk tajtek daqqa ta' ħarta, inti tisparali. U toqtolni. Ma tmur il-qorta ta' xturi mħallef għax tani daqqa ta' ħarta. Imma hija iva il-reportaħ. Hemm il-proċeduri, imma mhux daqqa toqtlu għax tak daqqa ta' ħarta. U l-istess ħaġa, u inti ma tistax tokkupa il-Palestina, Gaza, dawk is-snin sħaħ twal l-ikbar kamp ta' konċentrament li qatt eżista fid-dinja. Umbagħad jekk jippruvaw jaqbżu għal l-indipendenza tagħhom tajta xi qed niġi attokkat. Le, inti ma tistax tattakka pajjiż li aħna din ngħidu suppost kien pajjiż fl-1919. U jippruvaw jiddefendu li nfushom u mbagħad inti tgħid mela jien għandi dritt li nerġa' nattakkahom. Ekku. Inti fil-bidu kif
sewwa wisq, ġifieri aċċennajt fuq il-liġijiet internazzjonali, international regulations. U din hija xi ħaġa li jiena qatt ma stajt nifhem. L-International Customary Law. Li jekk int għandek blokk ta' pajjiżi li jiddeċiedi li jikser liġi u jew kulħadd jagħmel bħalu da, di tinkiteb liġi ġifieri, titbiddel fil-liġi. Ejwa dejjem każ ta' interpretazzjoni għax il-customary law ħadd tiġi parti mill-liġi jekk il-maġġoranza tal-pajjiżi jaċċettaw li dik hija l-prassi ġdida. Ma jfissirx li hemmhekk hemm 4 pajjiżi li jagħmlu hekk ergo ġiet parti mill-customary law. Imma pereżempju parti mill-customary law hija jekk inti tipprova tiddikjara pajjiż indipendenti u jekk hemm ħafna pajjiżi qed joħorġu apertament u jirrikonoxxuk, dik hija parti mill-customary law. Għax m'hemm xejn li tgħidlek speċifikament f'xi liġi miktuba illi trid ikollok ċertu numru ta' pajjiżi dik iktar ħarġet mill-customary law. Jiġifieri, again, ir-realpolitik. Jekk il-maġġoranza tal-pajjiżi tad-dinja qed jirrikonoxxuk bħala pajjiż, ergo inti sirt pajjiż għax qegħdin jirrikonoxxuk. Dik hija eżempju. Case in point. Case in point. Mela, fil-każ ta' Iżrael, pereżempju, fil-1948, meta iddikjaraw l-istat tal-Iżrael, il-President Amerikan, Harry Truman, naħseb laqqas biss għal ġurnata 24 sija, qabad pubblikament u qal nirrikonoxxuha. Mela, ovvjament kienu jafu diġà bija ħadd jieħu deċiżjoni fi żmien 24 sija fuq ħaġa tant importanti. Jiġifieri qabżu ħafna pajjiżi qabżu għall-Iżrael biex jirrikonoxxuha. Imma ħadd ma ħareġ u jgħid isma' nirrikonoxxu wkoll l-Istat ta' Palestina għalfejn waqfu hemm. Jiġifieri il-customary law veru illi tista' titbiddel mingħajr l-intenzjoni speċifika ta' ċerti pajjiżi għax skont l-użanza. Il-fatt dik hija l-kelma customary law, custom l-użanza. Skont l-użanza. Issa il-periklu tal-lum illi hemm qisha dieħla użanza ġdida. Mela, joħroġ il-President Amerikan u jgħid għax Venezuela hemm il-problemi ġewwa Venezuela u naqbad nidħol u nisraq il-President. Narresta l-President u nieħdu lura. Mela, hemm liġi internazzjonali minn għalija mill-Vienna Convention toħroġ di illi kap ta' pajjiż huwa awtomatikament għandu immunità diplomatika. Ma tistax taqbad u tarrestaħ. Għax jekk il-pajjiżi ħajibdew jarrestaw il-mexxejja ta' pajjiżi oħra, fejn ħan nispiċċaw? Mela allora biex ikollok daqsxejn ordni fid-dinja, ħarġu b'dil-liġi kif semmejt minn għalija mill-Vienna Convention toħroġ. Illi tgħidlek li ma tistax. Mela kif qabdew għamluha? U kif allura l-Ewropa jew ma nafx kemm il-pajjiż mill-Ewropa isu jew qablu magħha, jew ma qalu xejn. Insewwa di il-Vienna Convention ma jafux biha? Jekk ma jafux biha, mela min qed jagħtihom pariri ġewwa l-gvern jekk laqas biss jafu biha. Kif jista' jkun mela ħaġa bħalli? Għax forsi inti ma tħobbx wiċċu. Ta' mhux kwistjoni li inti jew favur jew kontra il-Maduro. Mhux kwistjoni jiena bla qiegħed favur, laqas kontra. Jiena favur il-dritt internazzjonali hu. Mhux Għax ħafna bdew jgħidu li dak kellu problema ma' niesu ġo pajjiżu. Allura pajjiż għandu jintervjeni. Ngħidu pereżempju pajjiż in-nies ta' Venezuela ma riduħx il-Maduro. Pajjiż oħra jista' jaqbad u jintervjeni, le. Ma jistax. Il-problema trid tissolva weħeda fil-pajjiż. Iva, assolutament. Ma tistax tintervjeni. Jrid ikun hemm veru eċċezzjonijiet u anki meta jkun hemm dawk l-eċċezzjonijiet hemm ir-rimedji. Għax hemm il-Security Council tal-ġnus Magħquda u tiġi diskussa minn hemm u mbagħad jekk ikun hemm deċiżjoni mis-Security Council, u mbagħad skont dik id-deċiżjoni. Mhux taqbad inti bħala pajjiż tiddeċidi, inti timidint biex tiddeċidi. Imma f'dan il-każ x'jista' jiġri għaliex Donald Trump jeżerċita poter forsi għax kif dejjem tisħaq inti minn għandu l-ola poter isu jikmanda. Raħat ma jagħmillu xejn. Dik il-problema hu.
kif jgħidu l-Italjani, kiekom għandha Fala leġġe. Law of the jungle, hu. Jekk inti tgħid toħroġ b'stqarrija u tgħid isma' jiena għandi l-poter, jiena qbadtu tħalt issa min ħajkellimni. Jekk ħadd ieħor ma jkellmekx, mela ġifri liġi nazzjonali. Ħadd ispiċċa biċċa karta li ma tiswa xejn, hu. Ekku. U mbagħad qal x'jiena issa l-de facto President ta' Venezuela, qal acting President qal. Jiġifieri inti President ta' pajjiż. Qed tibda tgħid li inti acting President ta' pajjiż ieħor. Mela inti tħallġ dak il-pajjiż, ħadtilhom Il-President. il-President. Qed tgħid li inti acting President biex inti mbagħad twaqqafhom milli twaqqaf il-tankers, l-oil tankers milli imorru fejn kellhom imorru. Biex imorru inti fejn trid inti. Għax hidden agenda. Ja ma tistax, xu. Għalhekk il-liġi internazzjonali qed tikkollassa. U l-istess ħaġa l-Greenland. Konserajli, x'inhi l-agenda wara Greenland? Jiġri taqbad u tgħid għax jiena Greenland nhar noħodha, issa jew inħallas. Jekk ma tridux xorta ħa noħodha. Da isek inti qed tipprova tikkorrompi l xi ħadd u tgħidlu isma' jew ħadd inxtera ħantik €1,000,000. Jekk ma tinxterix jiena ħanotlok jew ħanoqtol il-familja tiegħek. Ma tantx qed tħallilu għażla, ġifieri jew nikkorrompik jew notlok. L-istess ħaġa argumentu. Jew dbeħħuli, jew naħodulek xorta. Ġifieri dina liġi internazzjonali minn fejn jirriżulta. Ovvjament il-Greenland għandha r-riżorsi tagħha. Ġifieri apparti li hemm territorju u jekk inti f'każ ta' konflitt għadha pitada, jekk inti għandek territorju anki jestendi sa' Greenland, inti għandek regional forza reġjonali hu, jekk inti qed tikkontrolla Greenland, ġifieri dawn huma dejjem parti mill-istrateġija anki militari, mhux biss ekonomika. Imma huma kollha kontra l-liġi kif jista' jkun. Jew beda jitkellem fuq il-Panama Canal, x'jiġifieri kien Panama Canal. Panama Canal mhux tiegħek. Jiġi jgħidlek għax issa rridu nieħdu l-Panama Canal. L-istess ħaġa, Panama pajjiż żgħir. U jridu jagħmlu ħafna pressure biex jieħdu l-Panama Canal, biex jieħdu iktar kontroll. U speaking of canals, l-istess ħaġa Gaza ta' ħafna nies ma jafux illi l-Iżrael jridu jagħmlu kanal ieħor li jgħaddi minn Gaza li tiġi in competition mas-Suez Canal. Dejjem ikun hemm aġenda. Dejjem ikun hemm aġenda. Allura affaċċja ta' dan il-kollas kollu legali fl-international law sewwa. Ma tantx qed nara li awgura futur sabiħ, x'ħajjiġri fejn sejrin? Għad forsi naslu għal xi one world government? Ara, bħala problemi ta' gwerrer jiena naħseb qed jikbru milli jonqsu. Jiġifieri kellna gwerrer dinjija fil-seklu ta' qabel dan u jista' jagħti l-każ li ħanerġgħu nitlu f'gwerra globali. Jiena għalhemm naħseb sejrin. U Papa Francesco kien naħseb l-ewwel statesman internazzjonali li kien uża din il-frażi. Snin ilu, mhux l-aħħar sena qabel ma miet. Min għalija ilu ħafna snin li qal isma' sejrin għat-tielet gwerra mondjali globali. Ġifieri din hija ħaġa inkwetanti ħafna, ovvjament. Għaliex jekk tara x'inhu inti semmejt il-kelma aġenda. Hemm ħafna aġenda, su kulħadd jikkompeti, ma naħseb jekk tista' tidentifika forsi l-iktar aġenda ovvja għall-inqas fl-opinjoni tiegħi hi li hemm gwerra ekonomika bejn il-haves u l-have-nots, bejn dawk li kellhom ħafna poter dawn l-aħħar 200 sena, jiġifieri pajjiżi kbar, tipo l-Istati Uniti, l-Renju Unit, Imperu Britanniku dak iż-żmien, Franza l-Imperu Franċiż, l-Imperu Belġjan, il-Ġermanja, eċetera, eċetera. U kellhom ħafna kolonji. Minn mit-tieni gwerra law dinija kien hemm dak li jissejjaħ in-neokolonjaliżmu. Jiġifieri veru illi kienu indipendenti imma ekonomikament baqgħu li ma kinux indipendenti. Kienu anzi dawk il-pajjiżi li semmejna, Ingilterra, Franza, eċetera,
kienu għadhom jeżerċitaw ħafna saħħa ekonomika. Mhux bil-qbil, Sanzjonijiet. jew mhux b'sanzjonijiet, ħafna affarijiet illi pereżempju l-Franza ilha tuża il-French franc bħala World Reserve Currency mal-pajjiżi Afrikani li kienu parti mill-Imperu Franċiż dawn l-aħħar snin. Mela il-French franc ilu ma jintuża mill-Franza u għadhom jużawha biex jimponu l-French franc fuq dawn il-pajjiżi ġewwa West Africa li kienu kolonji Franċiżi. U xejn inti toħroġ u tgħid isma' ma rridx inkompli nuża, issib jew l-armata kontra tiegħek jew xi revoluzzjoni, xi color revolution ta' parsi mill-poplu ma jkun mill-poplu xejn, ikun infinanzjat minn xi intelligence agency bil-biljuni, u jwaqqallek il-gvern. U bis-saħħa tal-French franc li qegħdin jużaw ġewwa l-Afrika. L-Afrikani qed ibiegħu ir-riżorsi u jieħdu l-French franc. U x'inti x'għad tagħmel bih il-French franc? Mhux tipprova tixtri affarijiet minn Franza? Ekku. U jekk inti qed tbieħhom u tieħu l-French franc, min qed jikkreja l-French franc? Mhux ġewwa Franza? Jekk dawna joħorġu biljun ieħor, biljun triljun euro ekwivalenti ġew French francs. Ġifieri inti qed tikkreja il-flus mix-xejn biex tixtri ir-riżorsi tal-Afrikani. Dik ġustizzja. Ġifieri il-neokolonjaliżmu għadu hemm. U naħseb it-tielet gwerra dinjija hija gwerra bejn dawk il-pajjiżi b'saħħithom l-iktar tal-punent li ilhom imexxu politika ta' neokolonjaliżmu kontra il-pajjiżi emerġenti, the emerging economies, tipo Russja, ċina, South Africa, l-Indja, eccetera, eccetera. U ma jridux iħalluhom jikbru, għax iktar ma tikber int, ħajkollok slice ikbar tal-kejk li għandi jekk jien għandi 3 kwarti tal-kejk u inti ħadd tipprova tieħu nofs, avolja inti għandek forsi iktar minn nofs il-popolazzjoni tad-dinja, ħadd tipprova tieħu nofs, ngħidlek ma tarax, x'hekk ħadd tieħu nofs, mela l-biċċa tiegħi ħadd tonqos. U jekk il-biċċa tiegħi ħadd tonqos, kif ħadd ispiċċa l-ekonomija tiegħi? Għax jekk jorrolla l-euro, jekk jikrolla d-dollaru, tista' tgħid l-ekonomija Amerikana tikrolla. Jekk jikrolla għalek il-dollaru, l-istess ħaġa l-Ewropa. Imma l-Ewropa qed tagħmel sens illi tiġġieled kontra il-ġirien tagħha ir-Russja meta qegħdin f'pożizzjoni ekonomika daqshekk diffiċli ġewwa l-Ewropa. Biex issa kemm hawn nies li forsi qegħdin jisimgħu li jafu illi waqfu illi jixtru il-gas mir-Russja, teknikament, mhux għax ir-Russja qalu isma' ma rridux intukom il-gas. Għax ir-Russja qatt ma qalet hekk. Qalet isma' intkom iffriżajtu ir-riżorsi kollha li kellna ġol-banek, id-dollari li konna din nużaw biex nimportaw l-affarijiet. Mela daw kollha friżati, ma nafx kemm il-miljun, mijiet ta' biljuni. Kollha friżati. Mela li għaxi 300 biljuni jekk mhix nisbalja. Iffrużawlhom. Mela jekk intkom tridu tkomplu tixtru iż-żejt u l-gas tagħna, fair enough. Imma bir-rubel, bir-20 rubel. Issa billi tgħid id-dollaru. X'ħan nagħmel jiena bid-dollar biex terġa' tiffriżali d-dollaru? Mhux hekk. X'ħan nagħmel bih? Jien għandi l-currency tiegħi, għandi r-riżors tiegħi, mela jekk inti trid ir-riżors tiegħi, ħallasni bir-rubels. L-Ewropa ma rriditx. Għax ma tridx tagħmel xi ħaġa li tmur kontra d-dollaru, għax aħna għadna sfortunatament taħt il-kontroll tal-politika Amerikana. Imma dak fl-interess tal-Ewropa? Le, mhijiex. Allora, in-nies jaħsbu iva rridu nistikkaw iċ-ċinturin issa x'issa m'għandniex gas mill-Russja, għandna gas mill-Russja, l-Ewropa qed tieħu gas mill-Russja, imma tixtriha mill-Amerika. Ġifieri hemm kumpanniji li qegħdin jixtru iż-żejt li qed jasal pajjiż ieħor, ma nafx forsi
Turkmenistan, Turkija, l-Istati Uniti, u mbagħad tasal l-Ewropa. Mela l-istess gas li aħna qegħdin ngħidu ma rridux nixtru direttament. Qegħdin nixtru. Imma ola. Qegħdin naħallsu doppju, jekk mhux iktar minn doppju. Din hija politika tagħmel sens għall-Ewropa. Kollox għall-reba u għall-kilba tal-poter. Għall-poter. Imma għaliex allura ħadd ma jitkellem fuq dawn l-affarijiet fil-medja, għax il-medja hija kontrollata. Jiġifieri jekk tibda tara dawn l-affarijiet, għax qegħdin ngħidu għax għandna xi ħaġa biex nagħmlu pjaċir lir-Russi, le. Qegħdin nitkellmu għall-interess tal-Ewropa. Ekku. U l-istess ħaġa għall-Palestina. L-interess tal-paċi fid-dinja u tal-paċi fil-Mediterran, mhux li jkun hemm gwerra ma tispiċċaqat u aħna qisna ma nitkellmux, jiġifieri ma nitkellmux. Jekk l-Iżrael ma tgħix l-armi, ma tkunx tista' tkompli tiġieled. Ma għalfejn kulħadd moħħu biex ibih l-armi lill-Iżrael. You know, ma tistax tgħid ta' parsi prinċipji, ta' parsi liġi, u ma nafx kemm hemm riżoluzzjonijiet tal-Assemblea Ġenerali tal-ġnus Magħquda favur il-Palestina, ma riżoluzzjonijiet baqgħu. U ħadd ma jgħid xejn u ħadd ma jitkellem. U ma jgħid xejn u l-Iżrael tagħmel li trid. Anzi, biħela l-armi iktar biex iktar tkompli tkisser. Imma aħna ta' parsi ħanaqbżu għall-Palestina ta' parsi, imma bil-kliem biss. Mill-iktar interessanti, grazzi ħafna, Dr. Ragonesi. Grazzi.